Kien diskors fatwali u relevanti. Hekk ġie diskritt id-diskors li għamel it-tnejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg mill-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli waqt programm fuq TVM. Tam referenza għad-diskors b'saħħtu li wassal Bernard Grieg illi fisser kif il-Partit Nazzjonalista għandu proposti konkreti fuq il-vjolenza domestika, l-akkomodazzjoni soċjali, il-faqar, l-aqdiet volontarji, iż-żgħażagħ, it-tfal, il-ġenituri, is-settur tas-saħħa, is-saħħa mentali, l-edukazzjoni, il-bidja u s-sajd, it-traffiku, l-ekonomija, l-ambjent, it-tnaqqis tat-taxxi, l-anzjani u anke għal-għawdex. Kien speech fatwali, kien speech relevanti wkoll għaliex issemmew diversi issues illi qegħdin jissemmew mill-imsieħba soċjali kollha. Nixtieq nelenka il-punt illi għalaq bih il-kap tal-oppożizzjoni fejn fl-speech tiegħu wera maturità politika fejn tkellem dwar l-għaqda u dwar l-importanza li fejn tidħol il-viżjoni tal-pajjiż importanti illi jkun hemm qbil anke biex ikun hemm kontinwità bejn leġislatura oħra. Dikjerazzjoni li minnu fih waqqet ir-retorika tal-Gvern ta' Robert Sabella li qed jibqa' jgħid li Bernard Grieg ma ppreżentax viżjoni, tant li brabta mal-viżjoni li suppost kien hemm fil-budget preżentat mill-Ministru Clyde Caruana, Marta Sportelli fissem iċ-Chamber qalet li stenniet iktar inċentivi favur il-kwalità. Il-kritika tagħna kienet illi matul dan is-snin rajna ħafna viżjonijiet, rajna ħafna strateġiji, pero meta ġejna għal punt tal-implementazzjoni ftit li xejn rajna implementazzjoni. Ġifieri l-iktar punt kruċjali bħalissa huwa illi nimxu lil mill-viżjonijiet u mill-istrateġiji u once illi niddeċidu eżattament pajjiżna fejn sejjer irridu nibdew nimplementaw b'milestones ċari, b'key deliverables u kulħadd irid iżomm jiġi miżmum accountable. Marta Sportelli tkellmet ukoll dwar l-overpopulation u hawnhekk semmiet kif huwa importanti li jkun hemm viżjoni. Min-naħa tagħna bħala Kamra tal-Kummerċ għamilniha ċara wkoll li huwa impossibbli illi wieħed jelimina kompletament il-barranin mill-equation tax-xogħol, però irridu naraw ukoll se nagħmlu biex pajjiżna jimxi iktar lejn high value added. Jiena llum sibt dokument. L-aħħar industry strategy li kellna l-Malta kienet datata 2007-2010. Illum qegħdin 2024 u għandek qbil bell-imsieħba soċjali kollha, sija min jirrappreżenta lin-negozju, sija wkoll min jirrappreżenta l-employers. Illi wasal iż-żmien li jkollna politika li timxi iktar lejn il-high value added. Waqt dan l-istess programm Josef Vella fisem il-UHM Voice of the Workers waqqa retorika oħra tal-Partit Laburista dwar it-taxxa fuq il-kola. Nistenna eżempju anke tal-kola li ma ntaxxaħiex li jrid jibqa' jintaxxa għaliex qed jimpika magħna qed jimpika da għax qed jipprova jagħmilha issa l-Gvern qed jimpika mal-Partit Nazzjonalista u li għax din ma tinħadimx u din mhix workable. X'mhix workable? Fuq xiex. Da jien jiskantani, da l-Gvern qed nagħmlu Public Service Collective Agreement miegħu ħaniffirmawh fl-aħħar ta' dis-sena. Qed nilu nagħmluh exclusive of kola għalilna li inclusive rridu ħalli kolli l-istampa kollha. Ġifieri issa bħala unions qegħdin inkun inqasmulek il-ballun fuq dil-biċċa tax-xogħol ħajkollok l-istampa kollha ħassawat nabija. Dan fil-waqt li Josef Buġejja f'isem il-General Workers Union tkellem fost l-oħrajn dwar it-traffiku u l-esplużjoni fil-popolazzjoni ta' pajjiżna. Il-viżjoni bħala xi okkażjoni mill-2008 nitkellmu fuq viżjoni fejn irridu nieħdu il-qabża tal-kwalità li jmiss u għaddejna dal-pajjiż għadda diversi drabi minna u naħseb il-pajjiż ikollu direzzjoni fejn irridu mmorru. Fuq TVM kien mistieden ukoll Kevin Borch f'isem il-Malta Employers Association li minnaħa tiegħu anke hu tenna l-bżonn ta' viżjoni ċara għal pajjiżna.